Kien ikun aħjar kieku l-Union tal-Bdoti l-ewwel poġġiet madwar il-mejda mal-Air Malta sabiex tiddiskuti l-implikazzjonijiet finanzjarji tal-pandemija fuq il-linja tal-ajru. Hekk saħqet l-Air Malta li fistqarrija saħqet li l-Alpa ripetutament ċaħdet offerti mill-linja tal-ajru biex tilħaq ftehim li kien ikun sostenibbli u li kien jissalvagwardja l-impjieg tal-membri tagħha. L-Air Malta kkundannat l-attentat ta' turija ta' forza tal-Alpa li feċċet li twieżen l-kumpanija biex tħallas lil Bdoti aktar minn impjegati oħra fi żmien fejn idħul kważi naqas għal kollox. L-Air Malta nnotat kif huwa ironiku li l-Alpa qed tagħmel paraguni ma' piloti impjegati ma' linji tal-ajru Ewropej oħra meta fil-passat l-Union ċaħdet dawn il-paraguni meta l-Air Malta kienet ipproponiet kundizzjonijiet simili li kienu aktar jaqblu man-normi tal-industrija. Il-Bdoti m'għandhomx iħossuhom intitolati li jitħallsu aktar minn impjegati oħra f'sitwazzjoni fejn il-membri tagħha jkunu d-dar mingħajr xejn xogħol u l-kumpanija qed tiffaċċja tbatija ekonomika saħqet l-Air Malta li qed titlob li l-pis jinġar minn kulħadd bl-istess mod. L-Air Malta qalet li l-interess primarju tagħha huwa li tiżgura l-vijabilità fit-tul u li l-operat tal-kumpanija ma jiġix kompromess. L-istqarrija temmet tgħid li fil-waqt li fi żminijiet bħal dawn huma meħtieġa miżuri fit-tul biex jipproteġu l-linja tal-ajru u s-sostenibilità tagħha, l-Air Malta hija responsabbli biex tissalvagwardja l-impjegati kollha tagħha u għalhekk ma tistax tippreferi taqsima waħda minn oħra. L-Air Malta offriet pakkett soċjali fejn il-ħaddiema li qed jibqgħu id-dar jirċievu paga ta' 1200 euro fix-xahar. Kienu l-inġinieri li qablu fuq dan il-pakkett filwaqt li wara li rrifjutaw it-talba l-4 darbiet, il-membri tal-Union tal-ħaddiema tal-ekwipaġġ tħallew jivvotaw u dawn fil-biċċa kbira tagħhom ivvotaw favur dan il-pakkett soċjali. Min-naħa l-oħra il-Union tal-Bdoti ma weġbitx fuq l-offerta tal-Air Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.